Aktar minn 800 persuna dalgħodu ħarġu bi ħġarhom biex ipassu madwar il-kosta Maltija fin-nofsinhar ta' Gżiritna u jikkompetu f'maratona twila 42 kilometru li twassal sal-belt tal-Birgu. Wieħed kellu l-għażla li jikkompeti wkoll f'dik li hija magħrufa bħala Half Marathon. Ftit wara t-tokki tad-9 ta' filgħodu kien Charlton Dabono li daħal fl-ewwel post wara li ġera 21 kilometru. Hija dejjem sodisfaċenti li tirbaħ Half Marathon. Din kienet rotta daqsxejn impenjattiva, sabiħa ħafna, ħadna vera pjaċir. Tlaqt f'saħħti mill-ewwel, tista' tgħid wara 2 kilometri kont diġà qed niġri waħdi. Żammejt pass komdu imma maġġel u dħalt f'ħin tajjeb ta' sija u 12 minuta. Wieħed mill-organizzaturi tal-Intersport La Vallette Malta Marathon, Matthew Patch, spjega magħna li din il-maratona f'Malta hija rikonoxxuta internazzjonalment u rrimarka li l-kompetizzjoni sportiva ma kinitx l-unika raġuni wara din il-maratona għaliex permezz tagħha l-organizzaturi sabu x-xoqqa f'Muxta biex jippromovu wkoll il-kultura Maltija. Nużaw il-vantaġġi ta' pajjiżna bħall-ambjent, il-kosta sabiħa li għandna u l-istorja biex nattiraw it-turisti li jiġu lejn Malta permezz tal-isport individwali. Avveniment bħal dan ġifieri il-feedback tal-atleti kollha li pparteċipaw illum kellna dak Msejjer 850 li għall-ewwel darba sodisfatt immens. Kienet pożittiva ħafna, speċjalment ir-rotta kif għażilnija viċin il-baħar kollu ta' qudiem Santilmu, qudiem l-Isla, qudiem locations primarji storiċi bażikament. Patch irrimarka wkoll is-sorpriża li ħa bħala organizzatur għan numru kbir ta' parteċipanti f'din il-maratona, hekk kif terz minnhom kienu barranin. Fit-tmiem din il-maratona l-atleti nataw rikonoxximent tal-wirja sportiva tagħhom permezz ta' midalji u tazzi preżentati mill-Ministru għall-Isport Clifton Grima u l-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo.